Fl-aħħar snin il-komunità Santa Marija f'Ħalfarruċ serviet ta' għajnuna għal diversi persuni li ħabtu wiċċhom ma' mumenti suwed fil-ħajja minħabba ċirkostanzi u esperjenzi li jkunu laqqawhom ma' droga u l-vizzju tax-xorb. Permezz ta' professjonisti u ħaddiema f'dan iċ-ċentru, 5 residenti rnexxielhom itemmu b'suċċess programm ta' riabilitazzjoni. Iltqajna ma' wieħed minnhom u tkellimna miegħu dwar l-impatt li ħallit fuq il-komunità Santa Marija. Il-ġurnata li għamilt il-programm qabel, persuna differenti ħafna illi naf li qed ngħix u naċċetta u napprezza dak kollu li jdu madwari. Is-soċjetà għandi ħafna x'nofrilha li nies bħali li jistgħu jagħmlu programm li qegħdin f'ħofra li ma jistgħux jitilgħu minnha. Jażlu triq it-tajba, jagħmlu bħali ħalli jsibu lilhom innifushom u jkunu ta' ġid iktar għas-soċjetà. Għalinna li l-ewwel li beda minħabba li kien jistħi ħafna kien bl-alkoħol meta kellu bi 17-il sena u wara għadda droga. Kienu l-ewwel jiem tas-sena 2019 li ġabuh daru mal-ħajt u beda paġina ġdida. Wara ġurnata jixrob u jabuża mill-kokaina, spiċċa l-ITU b'overdose. Daħal monstru ġo fih, telaq mid-dar. Vizzju beda dieħel, il-problema tikber, il-xorb u d-droga toġobni ħafna, illi bdejt naċċetta ħafna lilha mill-familja u ma stajtx inwaqqaf l-iżmi. Daw il-vizzijiet kienu qibsin ħafna, speċjalment fuq it-tifel u fuq il-mara li kelli, illi wasalt kissirt il-familja u nerġa' ngħidlek kissirt il-familja ħabba l-vizzju ta' droga u ħabba l-vizzju tax-xorb. Tlabni jagħti parir lil min qiegħed fit-triq tal-abbuż u l-vizzi. Min hu fil-bidu tal-alkoħol tal-vizzju jew ta' sustanzi oħra ta' droga, nixtieq ngħidlu illi hawn l-għajnuna u mezzi kollha illum illi ma jħallix il-vizzju jidħol ħafna ġo fih, li jikber ġo fih u jsib l-għajnuna mal-ewwel. Għaċ-ċerimonja fost il-mistednin kien hemm il-kantant Kert Kallejja li semma kif il-kanzunetta tiegħu Bla tarf hija mnebħa minn storja vera ta' żewġ persuni li kienu jabbużaw mid-droga li kienu ltaqgħu waqt il-programm fih dan il-komunità Santa Marija, baqgħu flimkien, emigraw u bnew familja flimkien. Għaċ-ċerimonja kien hemm il-President ta' Malta Dr. George Vella, l-Ministru Michael Falzon, il-Kap Eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti u d-Direttur tal-Aġenzija Setqa Charles Sherry li preżentaw iċ-ċertifikati lil dawn il-5 persuni.